folla mdaqsa nġabret bħala qalb waħda biex flimkien isellmu l-memorja tal-eks Sindku Bormlis Pawlu Muscat. Fost dawk kien hemm l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President ta' Malta Marie-Louise Coleiro Preca u l-Prim Ministru Joseph Muscat. Kienu ħafna qlub maqsuma li jingħaqdu bħala qalb waħda u li fakru l-umiltà u l-ġenwinità ta' Muscat. Kien ta' qalb soċjali ħafna li kien jgħin ħafna lil kulħadd. U barra minn hekk, Pawlu vera kien bniedem jien narah ġenwin ta' kwalità. Nkun niddiskrivih bħala bniedem ta' qalb tajba dejjem jgħinna u kien ħabrek ħafna għal Bormla u nirringrazzjah ta' kull ma għamel magħna u hekk. Raġel sewwa ħafna u qalbu tajba jagħmel ħafna karitaki. Dejjem ħenna għażżejr li żżir il-batut u kien magħruf ħafna għalhekk. Qalbu tajba, ġifieri. Jagħmel ħafna mal-batuti ħafna. Tkellimna wkoll ma' eks Sindku ieħor u fil-fad il-klim ħana ġanet li għalla ċeprietu dawk li se jidħlu għal ċertu karigi. Żgur li se jibqu jżommu l-Pawlu f'moħħhom u jimxu u jagħmlu s-suċċess u jgħinu għax is-suċċess jiġi meta inti tgħin.